Mandi għabtit xej. Aj, ma xinkwita għandi. Mela ġara. Kull jum, fid-disa ta' billej kien jiġi minn darja ħasra biex umbat sebt illi ħallini la stampa, Borta ta' social services biex nirreġistra li ħallina u li jina istaġejt armla u biex jibdaw jitugni il-pensjoni ta' Romol u kif juhu ħattijħor. Tajjeb hekk. Imma sebt li ftit sejtugni, mux sejtugni il-pensjoni ta' Romol, imma sejtugni dik ta' relief biss. Għaliex? Għax Johnny kien jaħdem bla ktib u ma kienx iħallas bollalek. Għat ma konna fil-li qed jiġru daw l-affarijiet kollha, għat ma ħallina neqsim minn xejn, dejjem gawdejna biex imbagħad mort il-bank u sibt illi bil-kemm m'għandna xejn issa. Fejn konna fien. Għallu li għaxu kien jieħu dik il-lajnuna. Unemployed. Diki. Kienu jtoħdi tal-unemployed, imma u fil-fat kien jaħdem, imma kien jaħdem bla ktib. Allura kien jieħu l-flus u ma kienx jħallas bolla biex u jkun jista' jieħu iktar flus. Imma issa jien ma nistax nieħu il-pensjoni tal-Romol, imma jkolli nieħu biss lajnuna. Għajnuna soċjali. Diki, illi m'għandax taqsam xejn u x'ma tar-Romol. X'għamilt li Johnny, x'għamilt li. Minn din il-ġrajja nitalmu illi kieku Johnny kien jaħdem mod regolari u jħallas il-kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali, kieku llum l-armla tiegħu tesi qiegħda tieħu pensjoni tar-Romol. Pensjoni brata fermola mill-għajnuna soċjali li qiegħda tieħu hi fil-preżent. Dan jurina wkoll l-importanza li taħdli x-xogħol ikun b'mod legali għaliex tkun qed tħallas il-bolla u tkun qed tinvesti fil-futur għall-pensjoni tiegħek.